Senjuri, nselmilkom ġdid u grazzi tal-li naqattu magħna għall-programm Qribna ftit minuti kollox, naġġornawkom dwar dak kollu li qed jiġri madwarna dejjem bl-iżviluppi politiċi. Illum ser nkunu qegħdin nitkellmu dwar attakk faħxi, attakk li sar fil-konfront tal-ġudikatura f'pajjiżna, il-qrati tal-ġustizzja tagħna. Qed nirreferi għall-eks deputat nazzjonalista Jason Azzopardi li mill-ġurnata jitkellmu kburi illi m'għadux jifforma parti mill-Partit Nazzjonalista jew nkella mill-ebda fazzjoni fil-Partit Nazzjonalista, iżda l-kol kemm aħna nafu li n-narrattiva tiegħu u l-aġenda tiegħu xorta waħda għadha tiddetta dak li jirrappreżenta l-Partit Nazzjonalista. L-eks deputat nazzjonalista Jason Azzopardi nfexx jattakka maġistrat, anzi biex inkun iktar preċiż żewġ maġistrati minħabba li d-deċiżjoni li għaddew dawn l-istess maġistrati ma kienx waħda li toġob lilu jew nkella li ma tolqotx lilu. Tajjeb ngħidu li Jason Azzopardi ħafna drabi jipprova jipprietka fuq ir-rule of law u jilagħba tal-paladin tas-sewwa u l-ħulu jirdendaw. Iżda naħseb l-lum il-ġurnata qegħdin naraw kif kontinwament mhux talba jew tnejn jew tlieta qegħdin kontinwament jiġu miċħuda mill-istess qrati ta' ġustizzja minħabba in-nuqqas ta' evidenza jew nkella minħabba nuqqas ta' fatwalità li qed ikollu l-istess Jason Azzopardi. Jiena minn ħadd tajtkom introduzzjoni qasira. Nowlin issa hija filmat u aktar dettall, aktar fatti dwar dan kollu li għadni kemm tkellim dwaru jien fejn tistgħu taraw kif meta ma taqbilx lilu Jason Azzopardi jissupervja u jintfexx jattakka l-istess rati tal-ġustizzja ġewwa pajjiżna. Insegwu flimkien. L-eks deputat nazzjonalista Jason Azzopardi infexx f'attakk dirett kontra l-maġistrat Bridget Sultana. Attakk dirett fuq il-ġudikatura. Għaliex qed ngħid hekk? Għax f'appell li daħħal wara 3 digriti li ċaħdulu t-talbiet għall-inkjesti fil-konfront tal-Ministru Clint Camilleri, Azzopardi implika li l-maġistrat ikompliċi mal-gvern fit-twettiq ta' reat. L-avukat tal-Aqda Repubblika implika membru ieħor tal-ġudikatura, maġistrata oħra, li skontu kitbet id-digrit I minflok il-maġistrat tal-Assa. Talob ukoll, skont kliemu stess, investigazzjoni fuq diversi livelli fil-konfront ta' dawn iż-żewġ maġistrati. Dwar dan kollu tkellem il-Prim Ministru li ddeskriva l-aġir bħala l-eħreġ attakk li sar kontra l-ġudikatura. Dr. Abela stqar li għax maġistrat ma ddeċidiex kif irriduha huma akkużawha li hi kompliċi f'reat u legalità. Il-Prim Ministru bla tlaqliq qal li jkundanna dan l-aġir b'saħħtu kollha. Fi 3 deċiżjonijiet li tat brabta mat-talbiet tal-inkjesta qabel ftit l-aħħar tas-sena, il-Maġistrat Sultana qalet li ma tresqitx biżżejjed evidenza minn Jason Azzopardi. L-iskop bħal donnu jibqa' dejjem wieħed, dak li wieħed jitfattajn biex jipprova jħammeġ lil ħadd ieħor. Grazzi lilek Nowlin ta' dak il-filmat li ħejjejtilna u anke l-ispjegazzjoni aktar fid-dettall. Tajjeb ngħidu li dan l-istess aġir sab il-kundanna tal-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela, status fuq Facebook ukoll minn naħa tiegħu, ġifieri nħeġġixkom teħtlu tkunu tistgħu taqraw li kiteb l-istess Prim Ministru li kien hemm drabi wkoll fl-istorja tal-Partit Laburista fejn kien hemm diversi sentenzi tal-qrati li forsi ma ġewx favur il-Partit Laburista jew inkella xi individwi minn naħa tal-Partit Laburista, però żgur mhux forsi li ma sabux dan l-attakk faħxi fuq il-ġudikatura fuq l-irati tal-ġustizzja tagħna kif sab l-istess żewġ maġistrati min-naħa ta' Jason Azzopardi. Ġifieri kemm irridu nkunu aktar rispettużi u anke noqogħdu attenti anke fi kliemna kif inkunu fil-konfront ta' sentenzi li jingħataw mill-istituzzjoni bħal huma l-qrati ġewwa pajjiżna. Intant, Sinjuri, grazzi mill-ġdid tal-li kontu magħna għal dan l-istess programm Qribna. Jiena mill-ġdid ngħidilkom li l-appuntament tagħna jkun magħkom it-tnejn ġimgħa fis-7:15 ta' filgħaxija ftit minuti qabel l-aħbarijiet tal-issa. Grazzi u nsellmilkom.